Il-poplu Malti wawċi u t-tieni l-aktar poplu ottimist fl-Unjoni Ewropea wara l-Lussemburgu dwar l-ekonomija ta' pajjiżu. Dan joħroġ minn stħarriġ tal-Eurobarometru ippubblikat fl-aħħar jiem li ġabar fost l-oħrajn il-femiet tal-Ewropej dwar l-ekonomija. 76% tal-Maltin wieġbu li l-ekonomija Maltija hi tajba. Dan jikkontrasta ma' dak li qalu kważi nofs l-Ewropej li deskrivew il-qagħda ekonomika ta' pajjiżhom bħala ħażina. F'dan ir-rigward ġew l-aħħar il-Greċja u l-Latvja għal domandi dwar l-għoli tal-ħajja, ir-riżulta li dak Malti u l-inqas poplu Ewropew b'diffikultajiet biex ilaħħaq mal-ispejjeż ta' kuljum. Ferm inqas mill-medja Ewropea, l-aktar li qalu li jħossu l-pis finanzjarju huma l-Griegi, l-Irlandiżi u l-Portugiżi. L-Eurobarometru sab ukoll li l-Maltin huma fost l-anqas stati membri Ewropej imħassba bl-affordabilità tal-akkomodazzjoni. Ħareġ ukoll li Malta l-aktar pajjiż Ewropew ottimist dwar il-ġenerazzjoni li jmiss. 7 Maltin minn kull 10 qalu li jemmnu li għada pitada it-tfal tal-lum sa jgawdu minn livell ta' għajxien aqwa. B'mod ġenerali, 55% tal-Ewropej jaħsbu l-istess. Al kontrarju hawnhekk il-Franċiżi urew ruħhom bħala l-inqas fiduċjużi. Dwar il-kompetittività madwar 84% tal-Maltin stqarru li Malta kapaċi tikkompeti fl-ekonomija dinjija. Ukoll il-Maltin kellhom l-ogħla fiduċja fil-potenzjal tal-ekonomija tal-Unjoni Ewropea u għal-fatt li sħubija fl-Unjoni Ewropea hi ta' benefiċċju għall-ekonomija tal-pajjiż. Malta ġiet quddiem nett ukoll fil-ħsieb li kollaborazzjoni aktar b'saħħitha bejn il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea ittejjeb il-prestazzjoni ekonomika tal-pajjiż. Il-medja Ewropea hi ta' 57%. Mill-Eurobarometru ħareġ ukoll li l-Maltin huma t-tielet l-aktar poplu fl-Unjoni Ewropea li hu mħasseb bil-qatt. Apparti dan, il-Maltin irriżultaw bħala l-aktar Ewropej li jemmnu li l-Unjoni Ewropea qed tagħmel ftit wisq biex issaħħaħ id-difiża Ewropea. Intant b'mod ġenerali ħareġ li l-Ewropej huma mħassba l-aktar bl-inċertezza minħabba tensjonijiet politiċi globali u tnaqqis fil-livell tal-għajxien, bil-faqar u bl-inugwaljanza fil-pagi u l-ġid. L-istħarriġ tal-Eurobarometru sar bejn Marzu u April li għadda fost Ewropej ta' 15-il sena jew aktar. F'Malta saru 500 u intervista.